Malta se tospita l-ewwel darba l-World Cup tal-Waterpolo matul ix-xahar ta' April li ġej. Din il-kompetizzjoni tat-tieni diviżjoni globali se ssir kemm għall-irġiel bejn is-7 u 13 ta' April kif ukoll għan-nisa bejn il-21 u s-26 tal-istess xahar. B'kollox se jkun hawn fostna 44 tim nazzjonali, 26 pajjiż fil-World Cup tal-irġiel li wkoll hu rekord u 18 għal dik tan-nisa. Dettalji dwar din il-kompetizzjoni fuq livell globali li se tkompli ssaħħaħ il-profil internazzjonali tal-waterpolo f'pajjiżna nataw minn Carlizzo, il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Isport Akkwatiku l-ASA fil-Pixxina Nazzjonali f'Tal-OPPOZIZZJONI tlieta wara nofsinhar. Hawnhekk ukoll ingħatat ħarsa lejn is-suċċess tat-tim nazzjonali Malti fil-Kampjonati Ewropej tal-Waterpolo f'Belgrad fejn kiseb l-aħjar riżultat s'issa wara li spiċċa fit-13 post. It-tim Malti inserta fi grupp diffiċli ħafna kontra l-Montenegro, Franza u l-Ungerija li spiċċat saħansitra fil-finali. Minkejja dan it-sotenna li l-prestazzjonijiet tat-tim Malti kienu rispettabbli b'rebħiet ukoll importanti. U ringrazzja lill-istaff tekniku u l-players kollha għal dan is-suċċess kif ukoll l-Sport Malta, il-Bank of Valletta u l-klabs kollha lokali għall appoġġ kontinwu tagħhom. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet sar magħruf ukoll li numru ta' klabs lokali se jkunu impenjati barra minn pajjiżna. B'San Ġiljan jivvjaġġaw lejn Maribor fil-Slovenja bit-tim tal-irġiel u fil-Moldova bit-tim tan-nisa fil-waqt li s-sliema se jkunu impenjati fil-Litwanja. It-tim tan-nisa tas-Sajrins ukoll se jikkompetu fit-Turkija.